Mac, Raina, Osmaina, Taita Kata. Ja. Maria Spiteri. Maria Spiteri, Rainia, t'interpreta song taħħa fil-konkors Kanzonetta Indipendenza, però din hija song differenti, hija song mhux bil-Malti, hija. Hija song oriġinali tiegħi, bħallum sena, kont rix l-ewwel single tiegħi bil-isem ta' Here I Stand, u hija l-qalbi ħafna lek każilt li ninterpreta li l-lum. Hija diska kanzonetta li verament toġobni jiena. Maria li tajjeb ngħidu. Ġejja minn familja mużikali. L-ewwel kellna lill-Krista Spiteri Lucas u għadilha Spiteri Lucas familja mużikali. Inti wkoll ġejja minn familja mużikali. Fatti inti n-nepotija ta' Renato. Ta' Renato u ta' Helen u ta' Helen Marbek. Hija wkoll in-nepotija ta' Marbek Spiteri li wkoll hija kantanta. Niġbaħa ħafna. Niġbaħa ħafna. Ta' jfhem. Apart il-kant, jina naf li inti wkoll taħdem fil-qasam tas-saħħa. Ekku, jina infermiera. Infermiera. X'ambizzjonijiet għandek f'dan il-qasam? Ifimni, x-xogħol li tini ħafna soddisfazzjoni, il-fatt li nħuħseb l-anzjani u ngħinhom ikollhom naqra iktar. Jina nammira minn għandu xogħol bħal tiegħek. Ekku, mhux xogħol faċli. Xogħol faċli. Jina kont għallim u kont ngħidu li biex tkun għallim ikollok il-vokazzjoni. U jina naħseb li xogħol ta' li tagħmel int huwa wkoll xogħol jekk ma jkollokx il-vokazzjoni ma tistax tagħmlu sew u vera. Eżattament. Bħala kantanta, li hija l-ikbar xewqa tiegħek?
Il-kant jena nħobbu bħala passatemp. Naspira li nati l-nispjaċir bil-kant tiegħi, nħu pjaċir immur f'avvenimenti bħal dawn. Nħu sem festivals lokali, għamilt id-debut tiegħi dis-sena f'Lanet tal-Poplu. U kienet it-tieni darba li ħadsem fil-konkors kanzunetta indipendenza wkoll. Tajjeb ferm, jiġifieri il-kant għalik huwa dik ix-xi ħaġa li taqtak mir-rutina. Ekku. Vera, u fl-istess ħin tagħti gost il-ħadd ieħor u tieħu gost int. Eżatt. Għax hekk ma tieħux gost int għal fejn tkanta. U vera. Grazzi Marija, nawguralek ħafna iktar sodisfazzjon kemm ix-xogħol tiegħek mal-nies morda bħala infermiera kif ukoll naturalment bħala kantanta ta' mużika sabiħa. Grazzi. Proset miġdid u minn hawnhekk għajdin naxħal għamlu ġewwen.